Il-fiduċja ġib il-fiduċja, l-appoġġ u s-sosten iġibu r-riżultati u l-inċentivi jġibu tkabbir. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bela f'attività politika fl-Imġar. F'diskors ċar quddiem folla sabiħa ta' nies, il-Prim Ministru tkellem dwar l-importanza li l-Gvern ikompli jaħdem u jinvesti sabiex il-fiduċja tkompli dejjem tiżdied. Il-politika progressiva tagħna hija l-unika waħda illi hija sostenibbli. Għaliex meta tagħti l-fiduċja, dik il-fiduċja tissarraf f'suċċess. Dak huwa l-messaġġ tagħna, messaġġ li ngħaddi lil kulħadd. Fiduċja, fiduċja, fiduċja. Iżda aħna ma nitkellmux biss, aħna b'mod konkreti nwettqu dak il-miżuri li jwaslu għat-kattir ta' iżjed fiduċja. Fit-tmiem ġimgħa impenjattiva li fiha ltaqa' ma' bosta ażjendi minn kull settur, il-Prim Ministru saħaq kif l-aħħar jiem kienu xhieda ċara tal-importanza li tnissel il-kuraġġ u mhux irqtieħ il-qalb. Propju għaliex aħna realisti, nemmnu f'pajjiżna, nemmnu fil-ħiliet u fil-kapaċitajiet tal-poplu tagħna. Propju għaliex aħna realisti ma nemmnux illi tipprova ċekkel lil pajjiżek, propju għaliex aħna realisti ma nemmnux illi għandek tipprova tnaqqas il-fiduċja li dan il-poplu għandu fih innifsu. Jew li b'xi mod tipprova tnaqqas il-moral tan-nies tagħna. U għalhekk se tibqgħu issibuna nqawwulkom qalbkom għaliex dan huwa pajjiż illi għandu ħafna x'joffri. U għandna ħafna x'nofru f'kull settur li nitkellmu dwaru. Il-mexxej Laburista semma studju li wera kif in-negozji żaru medji f'pajjiżna irrappurtaw li s-sena li għaddiet anke jekk parti minnha kien qatt hemm ir-restrizzjonijiet marbuta mal-pandemija kienet bħal jew aktar b'saħħitha mis-sena ta' qabel il-pandemija. Dar-riżultati jikkonfermaw kemm kienet deċiżjoni strateġika korretta. Kemm kien għaqli li mhux għamilna kif qalilna biex nagħmlu l-kap tal-oppożizzjoni saħansitra sa ftit tal-jiem ilu fejn qalilna jew qalilhom il-peace erfgħuhu intom għaliex l-għajnuna li qed jagħti l-Gvern mhijiex sostenibbli, aħna bil-kontra għadnilhom. Il-peace nerfgħuh aħna. L-inkwiet ħalluh għalina bħala Gvern għaliex għalhekk tajtuna l-fiduċja biex immexxu. Intom aħdmu ħalli tkomplu ddawru r-roti ekonomika. Il-Prim Ministru qal li dan wassal biex l-istħarriġ li tagħmel kull xahar il-Kummissjoni Ewropea fost il-familji u n-negozji wera biċ-ċar kif pajjiżna hu fiduċja ferm aqwa mill-medja Ewropea. Hawnhekk Dr. Abela semma wkoll kif din il-ġimgħa il-Kabinett approva biex imorru għal proċess parlamentari 4 proġetti mis-settur privat b'investiment ta' 147 miljun euro, proġetti massiġġi li f'4 snin se joħolqu 441 impjieg ġdid f'pajjiżna. U dar-riżultati niksbuhom għaliex għandna pajjiż u poplu illi huwa bieżel, illi jħobb ix-xogħol, illi jħobb jinvesti. Dan pajjiż li għandu fih dan nies illi huma ambizzjużi semmita Rozjen u se nerġa' nagħmel referenza liha l-importanza tal-ambizzjoni f'dak kollu illi nagħmlu, l-importanza illi ma nikkuntentaw qatt bir-riżultati li nkunu ksibna. U xogħolna, xogħol kull min huwa fit-tmexxija ta' dan il-pajjiż huwa li l-ambizzjoni inħeġġuha u mhux infixkluha. Fit-tmiem ġimgħa li kienet ikkaratterizzata minn investiment u ħidma f'għawdex żjara mal-anzjani u maż-żgħażagħ, il-Prim Ministru temm id-diskors fl-Imġar b'messaġġ b'saħħtu u pożittiv. Ħolmu għal pajjiż isbaħ u aħjar kif samt maż-żgħażagħ tagħna ġewwa Kastilja aktar kmieni din il-ġimgħa. Għal dan kollu ħbib tiegħi se nibqgħu naħdmu u se naslu għaliex għandna fiduċja f'pajjiżna. Grazzi.